Għall-ewwel darba l-attivitajiet ċerimonjali ta' Jum il-Vitorja saru fil-Gżira Awċija. Xi ħaġa li ntlaqet tajjeb mill-poplu tax-Xara li attenda bi ħġaru għal dawn l-attivitajiet li bdew fi pjazza ġdida inawgurata riċentament. Għal din iċ-ċerimonja attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż hekk kif tkun qed titfakkar waħda mill-akbar ġrajiet storiċi tal-pajjiż. Il-President tar-Repubblika spjezzjonat il-Gwardja tal-Onur qabel il-Qudiesa Pontifikali li tmexxiet mill-Isqof ta' Għawdex Mario Grech. Din iċ-ċerimonja fix-Xara kienet possibbli għax il-Gvern preżenti biddel il-protokoll biex il-Qudiesa Solenni tal-Vitorja ma baqgħetx issir fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Fejn għalija kienu jattendu primarjament mistiedna distinti bil-konkorrenza ma kienx tkun waħda tajba. Il-festa marret fost il-poplu, preċiżament il-lokalitajiet li jiċċelebraw il-festa ta' Marija Bambina u għalhekk ta' kull sena din iċ-ċerimonja qed tmur f'waħda mill-lokalitajiet tal-Isla, in-Naxxar, il-Mellieħa u x-Xara. Xi ħaġa li n-nies ta' dawk il-postijiet laqgħu bi ħġarhom b'kull darba l-quddiesa ssir quddiem knisja imballata bin-nies.